Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Teżisti differenza ċara bejn l-opinjonijiet taż-żewġ partiti fuq il-Malta Labour Migration Policy li kienet miftuħa għad-diskussjoni pubblika fl-aħħar jiem. Dan kif ġie nnutat mill-Partit Laburista f'konferenza l-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay spjega li din il-politika hi meħtieġa u bħala partit jilqu din il-politika għas se tissalvagwardja id-drittijiet tal-ħaddiema kollha dwar it-taħriġ lil dawk il-persuni li jiġu jaħdmu f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista qal li hemm l-inċentiv biex il-ħaddiema ikollhom aktar ħiliet. Intqal il-Partit Laburista jilqa' kull miżura fejn qed ikun miġġieled l-abbuż fosthom anke permezz tal-introduzzjoni ta' ħlas tal-pagamenti fil-banek. U nilqgħu b'sodisfazzjon anke din il-politika. Għalfejn għaliex fl-istess waqt li qed tara li persuni li qegħdin Malta jitħarġu, persuni qegħdin Malta jingħataw l-attenzjoni kollha meħtieġa, naraw ukoll li persuni li hemm setturi li ma hemmx bżonnhom, il-gvern qed jgħid isma' irid jieħu rol attiv u fejn ma hemmx bżonnhom ma hemm bżonnhom. Il-President tal-Partit, Dr. Elik Xiberas, qal li b'din il-politika il-Gvern qed jindirizza l-isfida l-Maltin Rawċin, innota li meta wieħed iħares lil proposti tal-Partit Nazzjonalista hemm il-baħ u m'hemm l-ebda viżjoni fil-fuljet li ppreżenta. Nfakkar fid-dokument ta' qabel il-budget mill-Partit Nazzjonalista li ġie żvelat mill-Partit Laburista u li wkoll ma kien fih l-ebda viżjoni jew sustanza tant li saret rimarka simili anke internament. U nistaqsu wkoll aħna fil-proċess li huma għamlu din il-dokument tagħhom, ir-risposta tagħhom, x'konsultazzjoni jagħmlu? X'aħna rajna gvern li jagħmel konsultazzjoni mifruxa wiesa, daħlu iktar minn 300 sottomissjoni u anke Partit Laburista li għamel il-konsultazzjoni tiegħu. Dan seħħ permezz ta' working group minn ideat u anke permezz ta' laqat mad-delegati Laburisti.